Nilqawkom għall-ewwel programm minn din is-sensiela ġdida fuq Net Television li semmuha Business Jet. U propju matul dan il-programm, kif qedna kif il-promos, se niltaqgħu ma' nies illi bil-esperjenzi tagħhom fin-negozju jistgħu jaqsmu magħna diversi tips forsi jew kellha esperjenzi interessanti biex anke min qiegħed jitħajjar jibda n-negozju tiegħu fil-fatt ikun jista' jibda jagħmel dan daqsxejn iktar għarfien forsi dwar is-settur tal-business. Ħakun niltaqgħu ma' nies differenti matul din is-sensiela, però illum huwa pjaċir tiegħi illi nilqa' magħna l-Sur Joe Mizzi li huwa direttur maniġerjali ta' Chef Choice. Grazzi. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tagħna. Ma nixħafna ħin allura irrid naġġel biex nara kemm jista' jkun li nagħmel aħjar użu mill-ħin tiegħi li għandna available miegħek. Il-Chef Choice illum hija ditta li jaf kulħadd biha, kemm kien faċli tibda xi ħaġa daqshekk lilhom hija daqshekk kbira. Inti negozju bħal sellun hux hekk, jekk ma ssibx business list, pereżempju jkunu tfal jirrenjaw il-business tal-ġenituri tagħhom, tittibda minn xi ħaġa. Ovvjament bil-mod biżmien illum in-negozju jiena għandna ma 26 sena. Ġifieri ma bdejniex ma wasalniex fejn qegħdin illum dakinhar. Bdejna minn wara l-iskola, ma bdejt l-iskola bdejna f'dan is-settur. Però minn dejjem kellek moħħok. Ikollok iva ta' jiena niftakar meta kont marni l-iskola kont natendi l-miżew tal-fkura xi nagħmel fkura. U konna namlu biex niġbru namlu fundraising għal-miżew, konna namlu affarijiet ta' pasturi, dilettanti pittura, u anka per eżempju statwari, jekk inħobb ħafna. Allora konna namlu namlu dawn l-affarijiet biex niġbru u konna namlu fundraising tajjeb, ndaħlu l-flus u prassikament naħseb tkun ġo fik u xek. Ġifri bdejt ta' dotta l-ewwel illum jgħidlu business plan, strategji ta' business. Ekku, mbagħad kont għamilt sena ma' daddy. Id-daddi aħna ġejjin minn familja ta' bdiewa prattikament u fin-negozju, in-naħa tad-daddi iktar fil-business min-naħa tal-mami. Però n-naħa tal-mami kolli nannu niftakar f'da u kollu fis-settur tista' tal-lik tal-laħam farming, butcherija, affarijiet hekk, ġifieri bqajna f'dak is-settur. Però l-linja li qbad tiena għalkemm butcherija għandna processing u processing hija kompletament differenti s-settur tagħna u maqsum inti għandek il-husbandry, għandek it-trobbija tal-annimali, dik hija xi ħaġa farming, hija xi ħaġa. Li kollok f'ħanut tal-laħam hija ħaġa oħra. Li kollok fabrika u tipproċessa hija sena oħra, daw huma kollha snejgħa differenti. Mhux bil-fors min ikun kapaċi jbiħ il-laħam ikun kapaċi jipproċessa ċertu prodotti u viċi versa. Anka min jaħdem fil-biċċerija settur differenti. Però ma kienx hemm moment f'ħajtek fej forsi fil-bidu net meta bdejt din it-triq. Ma kienx hemm dik innaqa ta' dubju għax normalment min jiġi biex jiftaħ in-negozju tiegħu jew kellha ħajibda anke ġob ġdid kultant. Jiġi akkumpanjat minn ħafna dubji ma tgħid din hija triq tajba tgħid. Fimni, forsi l-ftit vantaġġ li kelli jiena, id-daddi kien fis-settur, innannu kien bil-ħunet tal-laħam ġiġa, id-daddi kien ġaħadin fil-ħunet tal-laħam, pero sakemm kibirt jiena, id-daddi kien raħal prattikament. Allora kien tani faċilità, tani parti biċċa fejn naħdem. Ovvjament kellu klienti kien irabbet iġiġ tal-bajt dak iż-żmien, klienti li kien jiġi ħadd l-opportunità in a way. Anka kien qasam fil-lukandi, laħadt l-opportunità biex il-klienti tiegħu meta bdejt nagħmel prodotti jiena, bdejna nagħmlu xogħol ta' tiġi xogħol tal-ħam f'nik eċetera dawn il-prodotti. Kont naviċina klienti li kienu jiġu biex jixtru prodotti li kien bajt f'dak iż-żmien id-daddi qed tifhem għalkemm qabel id-daddi wkoll kien bil-dairy farm. Fil-bidu niftakar kont qed niżgħin. Jiġifieri ikun hemm hija mela inti saqsejtni domanda ikun hemm fej mhux iddubbi ta' forsi anke aktar quddiem fej jiġu momenti fejn taqta' qalbi tgħid jiena x'ħa nagħmel, ħankompli ħaniqaf qed tifhem jiġu momenti. Jiġu momenti fejn trid tagħmel sakrifiċċji kbar. Jiġifieri jiena kull min qed jagħmel negozju rrid ikun lest biex jagħmel sakrifiċċju. Inti trid tgħid mhux ħanejt tinsa l-ħajja personali tiegħek għal ċertu momenti fejn ikoll trid imma ma sax tħares lejla l-loġġ. Tittejti jena committed jew le, jekk ma tkunx fully committed, naħseb ma tkunx ma tistax taqba' tejti jena ħanimxi biex nagħmel suċċess fil-. Fatt hija għażla ta' ħajja fil-verità aktar milli ta' xogħol. U naħseb din differenza bejn wieħed li jkun impjegat li għandu xogħol mit 8 sal 5 mbagħad wara jmur id-dar meta bid-differenza ma' xi ħadd li he owns the business li. Eħe, għalkemm illum hawn ukoll, għalkemm Issib impiegat li huma committed ħafna u jkun in-negozju qishu tagħhom. U dik għal ngħid l-ewwel wieħed jiena dak li jagħmel kuraġġ. Kieku ma jkollokx mammonta nies minn dawn li jkunu committed u ssibhom meta tiġi bżonnhom l-ebda entrepreneur jista' jmexxi n-negozju tiegħu waħdu, żgur mhux forsi. Però jekk ikun hemm dak l-impjegat jew dak il-persuni iktar minn hekk li toqgħod tħares lejla l-loġġ u tittejx jiena rrid ngħix stil ta' ħajja, in-negozju huwa daqsxejn diffiċli fl-opinjoni tiegħi. Ħammur lura l-ewwel ftit ġranet tiegħek meta ddeċidejt li taqbad din it-triq.
kem kien faċ li timpiega nismijek? Dġa, kemna li ditkellmu, ġa semmejna l-impiegat, għax l-impiegat huwa parti fundamentali minn kull organizzazzjoni. Żgur mhux forsi. Allora kemm hu faċ li wieħed jiddeċidi jgħid isma' issa wasal il-moment li nimpjega xi ħadd miegħi. Jiena ma dubju miex xi ħaġa li miex deċiżjoni tittieħed hekk. Le jiena naħseb inti l-impjegati jibdu jidħlu skont in-neċessità. Normalment meta tibda negozju tkun bdejt inti jew ma xi ħadd ieħor u tibda tkabbar u n-neċessità titolbok li titiżit in-nies. Jiena niftakar meta bdejt in-negozju kelli 17-il sena xi ħabej wieħed u ieħor għax spiċċajt mill-iskola għamilt xi sena mad-daddi ma' missieri. U bdejt il-biznis, u dak iż-żmien ġa kont inħaddem in-nies, ġa kont ħaddem tnejn, tlieta, erba' u tibda. U mbagħad iktar ma' x-xogħol jibda jikber iktar tara n-neċessità, ġifieri mhix xi ħaġa li tgħid jiena rrid noħloq negozju u ħan impjega 4-5 minni sorrajt illum il-ġurnata u għet jgħamil projections tijaw u jgħamil xej kalkoli biex inti u kalkoli xorti għemma s-sadaw l-kalkoli stimurru naħajja uħra biex nkunu ċari palma namluħna l-lum, pero dak iż-żmien għasak għanna għaxej differenti kolla u fil-settur tagħna kien hawn iktar opportunitajiet biex ngħidlek għaliex is-settur kien protett biex nkunu tnejdu kollox. Kien hemm żmien diffiċli kol ħafna, mod speċjali meta tiġi biex tibda minn kien bħali, meta tiġi biex tidħol ma' kumpaniji li jkunu ilhom jeżistu żmien twil tibda ssib barrieri, ġifieri tibda ssib ħitan quddiemek. U f'dak iż-żmien irid ngħid ukoll dak nitkellmu 25 sena ilu. Malta l-industrija kienet differenti u xejn. Però l-kompetizzjoni dejjem qiegħda u naħseb illi. Illum hawn iktar, hawn iktar minn. Però naħseb kif tibda tilħaq. Jiena naħseb illi ikkoreġini jekk kien issejjer żballa għaddejt mill-esperjenza inti. Li meta tiftaħ dak li jkun il-kompetitur tiegħek iħarsu lejk jgħidu jgħidu jibda, meta mbagħad imma jarawk tistabbilixxi ruħek, jum ma jidbik hemm problema li mhux ovvjament aħna pajjiż żgħir ġifieri wieħed ħares lejn ieħor, esperjenza ta' din jew hija xi ħaġa fittizja speċi. Inti eżatt, naħseb inti businessman ukoll. Lela x'irqad tilmus mal fuq rasu hija verità. Met inti ma jagħtik għasek ħadd, għax sinjali inti kun ma tkunx qed tagħmel ħoj, jew tanti tkun żgħir, però meta tibda tilħaq ċertu livell iva, tibda sib ħafna iktar tfixkili għaliex inti tibda. Ana, dana ħanajdu, dana nġibu l-eżempju tal-kejk u xek. Dana l-negozju Malta u l-jum, mux Malta kull imkien, jek inti ma tarax un bat opportunitiet barra minn pajizna, fejaw ħafna minn għamelek u koll, inti ħatibqa fis-suq li jum, mela xieġri, s-suq li jaw inti ħanajt fis-settur tagħna, jekk għaw 450,000 fruħ u għet jiklu ammont, dak l-ammont jibqu jiklu, mela xieġri minn jala, minn jħon għamint tal-ieħor u minn jikber. U sejrin hekk, ġifieri ovvjament iva. U inti tittoqgħod bħalma nqogħdu ħana jkoll attenti fuq kompetituri tagħna. Oħrajn joqgħdu fuqna biex tara x-xogħol kif fejn jkun qiegħed it-trend u. Jiena naħseb illi dal-aħħar snin, speċjalment bil-kriżi finanzjarja li d-dinja affaċċjat, smajna ħafna talks dwar kemm hemm bżonn li wieħed ikun kreattiv fil-negozju tiegħu, ikunx ikun fil-verità u li ma settur. Fil-qasam tiegħek, kemm importanti li tkun kreattiv? Ħafna, ħna fis-settur tagħna f'dawn l-aħħar snin, mod speċjali meta tħanna fl-Ewropea anke minn qabel rajt rivoluzzjoni sħiħa, inkelli l-opportunità sa l-vantaġġ u l-iżvantaġġ biex ngħid kollox minn naħa ta' azjenda, illa għaliex ukoll għaddejna minn ċertu tbatija. Aħna konna għaddejna nesperjenzaw anke minn kien jigwidana, forsi ċirkustanzi fej esperjenza biżejjed ma kenniex kemm aħna, allura jista' jkun li llum meta nħarsu lura ngħidu stajna vitajna dik jew l-oħra, stajna kon iktar effiċjenti f'ħaġa u oħra. Pero s-settur tagħna ma' rivoluzzjoni sħiħa saret, jiġifieri l-standards kibru u l-settur tagħna bħal moda l-istess ħaġa, ma tkunx kreattiv inti tmur b'mod naturali. Interessanti li s-settur tagħna bħal moda. Tittipjana ovvjament minn qabel. Ekku, aħna bħalissa nkunu nibdew nħarsu biex naħdmu prodotti għas-sajf. Tifhem, jiġifieri fis-sajf tibda taħseb għal miliet għax-xitwa qabel. Ovvjament inti meta toħloq prodott, l-ewwel għandek il-prodott tibda tagħmel it-testijiet tal-prodott, tiġib l-ingredjenti. Ġifieri fis-settur tagħna ġibu mitologist jew technician meta ma nitilgħux naraw aħna. Ġilli tara prodott tgħidar rid nagħmlu anke jew tara barra minn pajjiżna jew inkella Malta. Allura mbagħad tibda tagħmel il-provi, ovvjament l-esperjenza tgħinek biex tħaffef il-proċess, jidħol il-packaging, jidħlu l-liġijiet, jiġifieri ovvjament hemm proċess u proċess li hu ċertu ħinu. F'titillu semmejna li kulħadd jgħaddi minn żmien fejn jibda jaqta' xi naqra qalbu. Aktar forsi milli x-xogħol l-istress għax ma naħsibx li hija xi ħaġa faċli li tmexxi negozju, speċjalment wieħed li kiber bħal madha. Kemm tippjega nies ġew? Aħna llum qegħdin xi 85 ruħ. 85 ruħ, ġifieri jien m'għandix dubju li kull min b'xi mod jimpjega nies miegħu, żgur li ħoss dak il-piece
marbut magħha wkoll. Għandek ċerta responsabilità. Però kif jirnexxilek iżomm bilanċ bejn il-ħajja personali tiegħek u l-ħajja tax-xogħol tiegħek, jiġifieri jirnexxilek għandek spazju jinnaf għall-hobbies jew għal. Ikollok xi ftit bilanċ naħseb iktar mill-bilanċ u x'hekk, jiġifieri il-ħajja tiegħek titgħamel ftit bilanċ għalija, però ma jirnexxilekx tgħix biex ngħidlek kanet nuża l-kelma ta' xejn goffa kondu. L-għaliex l-esiġenzi tax-xogħol ħafna drabi jirbu l-familja tibqa' familja importanti, ħafna l-familja tiġi l-ewwel, però anke l-hobbies ikollok tissagrifika l-hobbies jien għandi hobbies, ikollok tissagrifika l-hobbies tiegħek ukoll ħafna drabi biex jinqalgħu ċirkustanzi fit tgħid trid ninsa jiena. Ħa nistaqsik xi ħaġa, bdejna nsemmu again l-impjegat għax ma sax tevita fil-verità milli titkellem fuq it-tim ta' nies li għandek fin-negozju tiegħek. Meta titkellem ma' negozjanti oħrajn, kulħadd jgħidlek ismart noqgħod attent il-minnimpjega miegħi, qed ikun bniedem ta' ċertu reputazzjoni, rid nara li huwa biżel, rid nara lest li jitgħallem u daw l-affarijiet kollha. Int mill-esperjenza tiegħek xi tfittex meta timpjega l xi ħadd miegħek? Inti għandek diversi fatturi, però prinċipalment l ħaġa l-onestà li għalija kollox jiena, li bniedem ikun leali. Imbagħad ovvjament xi ftit is-sena tfittxa. Ġifieri jew bniedem b'esperjenza, mod speċjali f'ċertu settur f'kollox tista' tgħid, imma s-settur tagħna jbagħti ħafna u żmien iktar ma jiġi żmien l-esperjenza iktar turina li niżveru bis-sena fis-settur tagħna qed jonqsu. Ġifieri, però l-onestà ngħidlek li trid tkun l-ewwel qabel kollox jiena. Kemm hu faċli kultant isma bistejr lek isma jiena vera investejt f'dal persuna partikolari tajtu t-taħriġ kollu u wara tajtu t-taħriġ telaq. Tgħaddi minnhom ħafna. Huwa riskju ma jew tistab xi mod fil-business jisema ħafna l-calculated risk u dal-affarijiet kollha, però hemm affarijiet ma naħsibx li tista'. Ma tistax tew jekk inti toqgħod tarraġuna b'dak il-mod, tispiċ inti tirrestrinġi il-negozju tiegħek u tmullur inti. Iktar minn hekk ikollok xi ħadd investejt ħafna fih. Jitlaq imur ma' kompetitor tijak, jew inkella jiftaħ negozju fej jikkompeti miegħek. Aħna umani, ġifieri tħossa, mhux żgur mhux forsi, ħafna drabi jkunu nies li ġew jaħdmu fil-settur jew fil-kumpanija qas ikunu bdew mix-xejn, ġifieri għallimthom kompletament, però jien hemm xorta. Li meta ġew dawk in-nies ikunu taw kontribut ukoll, ġifieri ma tix tħares mod pożittiv, negattiv titħares mod pożittiv. Però ma tistax li jekk toqgħod sejjer hekk inti tkun qed tagħlaq in-negozju tiegħek u tkun qed tagħmel sar in-negozju tiegħek stess. Qabel ma nagħlqu għar-riklami minn ftit ieħor. Inti gilek snin twal issa involut fil-tmexxi n-negozju tiegħek, il-pajjiż inbidel, il-liġijiet inbidlu, it-teknoloġija available hija waħda differenti ħafna meta bdejt int. Kif tħares lej dan ix-xenarju kollu? Ġifieri kieku kellek tibda llum mill-ġdid, x'differenzi prinċipali qed tara li jkun hemm? Differenzi u opportunitajiet. Ja, opportunitajiet. Jena ngħidlek qabel kien fis-settur tagħna dejjem qed nitkellmu aħna, qabel kien iktar faċli. Iktar faċli tibda business, tibda negozju fis-settur tagħna u ċans iktar li tikber. Però illum iktar diffiċli, illum trid tinvesti aktar. Però ngħidlek l-alloċċat mistaqsi ġulura u trid tħares il quddiem is-settur tagħna mal avvanzi kbar u jiena ngħidlek l-avvanzi li għamilna kienu vantaġġ mhux vantaġġ. Tajib ġew ninringrazzjak ħajkoll nifqgħu hawnhekk għalissa ħa ngħaddu għal xi ftit mument ta' pubbliċità ta' riklami minn ftit tal-ħin ieħor Business Chat ikompli flimkien ma' ġew Mizzi. Nilqgħukom għat-tieni parti ta' din ta' dan l-ewwel programm Business Chat nittama li tisibu programm interessanti u issa ħa naslu għall-aħħar ftit minuti ta' dan il-programm. Ġew, ma nistax ma nsaqsikx, fl-ewwel parti tal-programm għamilna referenza għal żminijiet li minnhom nimmaġni għaddi kulħadd, speċjalment minnu involut fil-biznis, taqtih ta' qalb. U l-ewwel għamilt referenza l-mistoqsija tiegħi kienet referuta għal bidu tan-negozju, però inti għaddejt kummentet li anke matul it-triq ta' qalbek kultant. X'sitwazzjonijiet forsi iltqajt magħhom u kif elibtom mingħajr ma nidħlu ovvjament fid-dettall. Jimperswas li meta bdejt tkabbar il-kumpanija tiegħek żgur li tqajt ma' diffikultajiet. Kull negozjanti intaqa' magħhom, jiena mhux ħanajt problemi ta' settur, ta' suq pereżempju, jiena niftakar punt partikolari u ħansemmih, meta ġibt l-ewwel importajt l-ewwel kontejner l-aħam niftakar. Kien suq restrit ħafna, kien ikkontrollat ħafna dak iż-żmien, u jiena ma kontx naf li kien hemm il-kwoti bil-liċenzi. Allora jiena qed importatori oħra jimportaw, mela jiena jien kont nixxi minn għandhom u mbih, u tħan importa, importajt ix-xogħol,
U dal-container ġibtu mill-Irlanda, kellħam Irlandis, niftakar, dak iż-żmien kien hemm Malta kienet importa ħafna minn hemm, konna naqas fl-Ewropja ma nixxi ngħidu. U ġejt problemi kbar, dan għadhom xi xahar ix-xatt ma stajtx intellgħu sakemm imbagħad titħalt mal-importaturi. U I break the ice literalment. Imma waħda minnhom kienet nightmare għaliex qed tħallas kera kuljum minn għandu jifhem fis-settur inti għandek il-plucking face tal- U x-xogħol wieqaf. Ix-xogħol qed hemm u flus kun ħallastom, flus ħafna qasilhom, ġifieri anke ħaseb dak iż-żmien, imma għandna ebda negozjant ma jkollu flus biex jħallihom riqdin hemmhekk. Ifhimni, diffiċli prodott momenti skuża, momenti diffiċli jintaqa' magħhom. Minn kol aspettu, ġifieri jiġu momenti fejn taqta' qalbek, taqta' qalbek in a way tgħid imma doffi ma jien għalfej, u fuq kollox għalfej għandi nagħmel daqshekk. Imma ifhimni tittelibhom ħanejt kelma li nħobna jdajna, kollok fiduċa falla jkolle. Titlob l-alla u ovvjament ma jġu xej mis-sema l-affarijiet, titaħdem għalihom, taħdem bil-aqal, pero nerġa' ngħid, importanti anka negozjant jiena nagħti parir hawnhekk. Ma tistax il-flus, il-negozjant il-flus li jara, il-flus li jkollu mhux tiegħu dak. Law tittagħmel commitments li jkollok, dik hija parti sostanzjali u parti importanti inkella. Di donna però problema li bħalma semmejt inti f'taxxat u kif donna problema komuni ħafna ta' ħafna negozjanti. So wilek post wieħed fejn inti tmur u tgħid isma' jiena għandi ħsib nagħmel hekk. Tista' ssir ma tistax issir x'tib ta' permessi għandi bżonn. Niltaqa' ħafna nies illi ippruvaw imbagħad jgħidulek Marelli ma konx naf li tinħallas dal-permess pereżempju jew kellha tinġib dal-permess jew li bil-fors qed ngħaddi minn dan il-proċess. Fimni llum Faċilizzaw ħafna l-affarijiet. Jew forse x'aħna bħala kumpanija nkunu għaddejna minnhom għax inti jekk tagħmel proċess darba meta tiġi biex tagħmlu t-tieni u t-tielet u mbagħad isir iktar faċli għalik. Xorta nibqa' ngħid jekk ikun xi ħaġa ġdid ħajsib daw id-diffikultajiet għax dan sfortunatament m'hemmx one stop shop jonkella ħadd mhux imkien fejn xi ħadd jgħidlek isma' għandek din il-lista. Inti tittamel daw l-affarijiet kollha, meta inti tagħmilhom inti tasal fejn trid, jiġifieri ħajkun hemm daw xorta, però illum naqas ħafna, m'għadux bħal qabel, ta' però xorta jibqa' l-fatt li jkun hemm daw il-problemi. Però anke konna tinsemmu kummezzju tax-xatt tedna l-importazzjoni ħafna fett sar iktar faċli, mhu speċjali meta nitkellmu ninnegozjaw ġol Ewropa stessu. Barra mill-Ewropa qed nitkellmu suq differenti fejn jidħol importazzjoni. Lokali, anka lokali fejn jidħol awtoritajiet, issa nerġa' ngħid jew aħna bħala kumpanija nkunu stabbilixxejna ruħna, mhu bħalna kumpanija oħra. Però naħseb illum tista' taħdem aktar. Aħna naħdmu ħafna mas-servizz veterinarju u mas-sanità. Mill-lum il-ġurnata ma ngrigux assolutament, pjuttost ngħidlek li faċilizzaw ħafna tal-affett. Jiġifieri jekk hemm xi ħadd jibda fin-negozju fis-settur tagħna, ngħidlu ħassib mhux ħassibu diffiċli daqs qabel fejn jidħlu dawn l-affett. Għalkemm il-kontrollu żdiedu ħafna, kontrolli li ġijiet inbidlu kompletament, però xorta ngħidlek li ċertu affarijiet faċilizzaw ġew iktar faċli. Mela l-aħħar ftit mistoqsijiet qabel ma nagħlqu għall-programm u qabel ma nitolbok taqsam magħna forsi xi tips jew xi opinjonijiet li wieħed jew suġġeriment li wieħed jista' jgħaddi lil min qiegħed forsi jitħajjar jiftaħ in-negozju tiegħu. Il-fatt li tasal f'punt fejn tgħid isma' jiena għaddin il-biċċa xogħol rid naqassam il-ħin tiegħi ma għaddin il-biċċa xogħol nitlaqa' f'idej ħadd ieħor mhux qed nitkellmu issa fuq. Impiegat, nitkellmu fuq xi ħadd li forsi għandu rid jidħol fuq level ta' manager biex niftehmu u trid tala għajnejk u tafdalu biċċa min-negozju tiegħek. Kemm hu faċli għalik li tkun bdejt in-negozju li tagħmel dak il-pass tgħid din ħajħu ħsieba Gordon pereżempju issa. Fimni mhux ħanejt mhux faċli ta' illa li x'inti tiddelega mkella ovvjament ma tikbirx hu min ngħid mhux diffiċli. Mhux ovvjament jien għandi tfal ikoll involuti llum fin-negozju, għandi l-kbira waħda iżgħar, però għandi kif qed fil-bidu iktar kmini dell-intervista għandi nies li kapaċi nafdhom u bil-forsi tagħmel hekk. Jiena ngħid għalija mhux daqshekk diffiċli, però xorta nżomm ruħi involut għandej li kuljum praċett, ġifieri jien parti mit-tim li għandna, però ma diffiċli xi assolutament. Jekk inti ma tagħmilx hekk. Akkux. Ġew, qabel ma nagħlqu, li mu l-isbaħ moment. Fil-karriera tiegħek fix-xogħol professjonali ġifieri qed nitkellmu. Li ma tqis li huwa l-isbaħ moment f'din il-karriera kollha? Diffiċli ngħidlek, dak kieku tgħid li f'ħajti kont ngħidlek naħseb meta kelli tfal u mhux jiena biss jgħidu ħafna nies. Però fin-negozju ekku ovvja m'nixxi ngħidu, però fin-negozju hija diffiċli għax ikollok ħafna minnhom dawk l-affarijiet. Ġifieri dan issa nissigurhom seraħ moħħ kull
negozjant li għadu għatibda laħaj kolla ħafna minn daw l-momenti zbija ħax jiġu momenti fej liktar momenti kienu jkun eċitanti tiegħi per eżempju meta kont ħanamlu jew ħanġib xi makni ġodda ħanżanżnuhom ħanippruvaw prodotti ġodda dawk ikunu momenti eċitanti ħafna għadhom sissa però ikollok ħafna minnhom u bħalma jkollok semmejn aktar minni fil-programm mhux ħan iddisfatti kif jgħidu disappunti ikollok ukoll ħafna ġifieri qas nista' ngħid partikolari ngħidlek isma' dik jew l-oħra huwa diffiċli ħafna. Tajjeb ġew wasalna verament fl-aħħar tal-programm il-mistoqsija li xtaqt insaqsik mill-bidu, però naħseb li diġà ħarġu diversi tips u ħsibijiet matul din il-konverzazzjoni. Għal min qed jissegwina bħalissa u forsi qed jitħajjar jew ilu jaħseb biex jagħmel il-pass u jiftaħ in-negozju tiegħu. Is-suġġerimenti jew l-opinjoni tiegħek. Hemm żewġ affarijiet mhux tnejjem iktar, però prinċipalment fi ftit diskors waħda titkun lest li tagħmel sagrifiċċju. Jekk inti m'intix lest għal sagrifiċċju ngħidlek aħjar ma tiftaħx biżniss għal rasek. U x'inhu anke sempliċi tiftaħ negozju żgħir. Però l-oħra trid tibda tilha skaletta. Mbagħad in-negozju jibda jirikuwa. Ma tistax tgħid inert nitlen fuq mal-ewwel, tibda ħaġa ħaġa u jekk inti toqgħod bil-aqal, ovvjament investi, trid investi u trid iddawwar il-flus li jkollok, jiġifieri importantissima. Naħseb li dak tista' tkun parti sostanzjali mis-suċċess ta' kull negozjant li jibda negozju għal rasu. Ġew, nirringrazzjak talli kont magħna llum, kienet tassew esperjenza sabiħa bħala l-ewwel mistieden ta' business chat u nittama li min qed isegwin ovvjament sab dan il-programm ta' interess bħalma sibtu jien. Mela sa tant Isaac minn ta' Nenu di Artisan Baker ġabilna plat. Sakemm aħna mela ndu l-Karfni Sultana, aħna se nħallukom hawnhekk nagħmel appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa l-istess ħin għal business chat. Grazzi.